Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li matul din l-ewwel sena tal-Gvern kien hemm progress dwar dik li hi parteċipazzjoni tan-nisa filwaqt li semma bħala eżempju kif il-ħatriet li saru fil-ġudikatura kienu ħatriet li xaqilbu l-miżin lejn in-nisa. Huwa semma b'mod partikolari in-nomina tal-Ministru Marie-Louise Colero Preca bħala President tar-Repubblika fejn stqar li n-nomina tagħha tibgħat messaġġ b'saħħtu lil hinn mill-istatistika. In-nomina ta' President mara ser isservi ta' role model lil ħafna tfajliet u nisa li l-irwol tal-mara se jkun fuq quddiem stqar il-Prim Ministru. Joseph Muscat kienet jgħid dan fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara waqt forum organizzat minn nisa laboristi fejn ġew diskussi diversi temi dwar l-irwol tan-nisa fis-soċjetà u s-suq tax-xogħol. It-tim ta' nisa laboristi mmexxi minn Claudette Abela Baldacchino għandu lan li jippromovi l-mara f'kull rwol u qasam tas-soċjetà Maltija filwaqt li jqajjem kuxjenza permezz ta' diskussjoni li tkun immirata għall bidla. Enna li hija struttura ġdida fiħdan il-Partit Laburista qed tistostitwixxi dik li kienet l-għaqda nisa laburisti, qegħdin niftħu l-orizzonti tagħna, qegħdin niftħu il-parteċipazzjoni akbar, mhux biss ser ikunu involuti n-nisa iżda wkoll l-irġiel għax aħna għandna bżonn il-parteċipazzjoni ta' kulħadd biex verament ikollna ugwaljanza fis-soċjetà tagħna, rridu nieħdu ħsieb illi nibidlu ma' żminijiet anke mill-lat soċjali, ekonomiku u demografiku għaliex it-tibdil qiegħed iseħħ, ser ikollna tibdil internament permezz tal-policies tagħna, permezz tal-strutturi tagħna, iżda wkoll ser inkunu qegħdin naraw illi nosservaw ukoll u nikkontribwixxu wkoll għall-ħidma li jagħmel il-Gvern. Ser inkunu qegħdin nitkellmu ma' kulħadd u għalhekk l-appell tagħna illi anke s-soċjetà ċivili flimkien ma' l-NGOs jingħaqdu magħna biex inkunu verament ta' kontribut għall-partit u għall-pajjiż biex verament ikollna soċjetà ġusta. Din ir-riforma se ġġib innovazzjoni f'organizzazzjoni li hi miftuħa kemm mal-irġiel u kemm man-nisa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li din l-għaqda ser tkun waħda li titkellem dwar l-issues li joqtu lin-nisa kemm dawk li huma tal-familja kif ukoll nisa tal-karriera, però mhux biss din l-istruttura għandha tiġbor fih tagħna anke l-irġiel. Żgur li fil-jiem li ġej din l-għaqda ser ikollha ħafna xi tajt. Din l-għaqda għandha tkun punt ta' riferiment li tmexxi l quddiem l-aġenda feminista fil-pajjiż għal il-mexxej laborista. Fl-aħħar nett il-mexxej laborista tenna kif nisa laboristi ser tkun mhux biss struttura fih dan il-partit iżda anke fil-pajjiż. Joseph Muscat irringrazzja lin-notar Mirjam Spiteri de Bono għax-xogħol siewi li wettqet fl-għaqda nisa laboristi u awgura kull suċċess lil Claudette Abela Baldacchino li issa ser tkun il-President tan-nisa laboristi u l-kumplament tal-Eżekuttiv. Intant l-Eżekuttiv tan-nisa laboristi ser ikun kompost minn Claudette Abela Baldacchino bħala President, filwaqt li Monika Farrugia, Carmen Chantar, Nikita Zammit Alamango, Josien Kutajjar, Rosien Kutajjar, Grace Malija, Marisa Ġappara u Veronique Dalli ser ikunu qegħdin jiffurmaw il-kumplament tal-Eżekuttiv. Waqt il-forum dwar l-irwol tan-nisa u x-xogħol saru wkoll interventi mis-soċjologa Josien Kutajjar, il-Ministru tad-Dialogu Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli u l-Professur Godfrey Baldacchino.